ħafna jgħidu u ekku fil-fatt tardu nkunu sinċira li l-Bibja diffiċli u nafu għaliex għandna diversi kodba miktuba matul il-medda ta' ħafna sekli b'lingwaġġ li mhux dejjem huwa modern. Allura dak li jkun jaqta' qalbu jaqra l-iskrittura. Imma min għandu xi ftit rida tajba, ħafna drabi jsaqsuni jgħiduli imma naqra t-Testament il-ġdid biss. Jiena ngħid li kieku tippersevera tibda taqra t-Testament il-ġdid, tiġa grazzja kbira. Speċjalment il-Vanġeli, jiena dejjem nissuġġerixxi għalmenu fuq livell pastorali, isma' aqra Vanġelu, aqra l-iqsar Vanġelu jekk inti m'għandek żmien il-Vanġelu skont San Mark. U jkun sabiħ li kieku naqraw il-Vanġeli, imma ovvjament il-Ġid Testament mhux biss il-Vanġeli. Hemm anke l-Atti tal-Apostli, illi sa mhuwiex daqshekk diffiċli bħall-Vanġeli, u mbagħad għandna littri apostoliċi, speċjalment littri ta' Pawlu, li hemmhekk ovvjament nkun sinċieru ngħid li mhumiex dejjem faċli biex wieħed jaqrom. Imma jekk dak li jkun għandu din ir-rida tajba għaliex le, basta ssib l-għajnuna biex taqra. Però naħseb ikun dnub biex ngħid hekk il-kelma ġib hekk ta' illi nħallu barra l-Antik Testament. Għaliex l-ewwel nett il-Ġdid Testament jiftijem bil-background tal-Antik Testament. Ma jistax ikun nifmu il-Ġdid Testament, il-Vanġeli, ma anke l-Ittri Apostoliċi u anke l-Apokalissi ta' San Ġwan mingħajr xi ftit background tal-Antik Testament. Terġgħu tgħid aħna ninsara nemmnu li l-Antik Testament iħejjina biex nifmu il-Ġdid Testament. Ftakru f'Ġesu jimxi maż-żewġ disċipli ta' Emmaus qabad dak li aħna nsejħulu l-Antik Testament, il-liġi u l-Mose u l-profeti u spjegalhom dak kollu li kien inkiteb fuq. Idealment wieħed ikollu background u jaqra it-tnejn. Ovvjament kulħadd skont iż-żmien li jkollu, skont ix-xewqa li jkollu dejjem bajnuna. Għaliex kif għedna diversi drabi il-kelma Alla mhix dejjem faċli biex tifhimha, imma bi ftit għajnuna jinfetħu orizzonti kbar li wieħed jara f'aktar l-Iskrittura kif kien jgħid San Ġirolmu, isir jara f'aktar il-persuna ta' Kristu li huwa l-bidu u t-tmiem tal-fidi tagħna.